Is-sib filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar il-komunità tal-Birgu qalb diversi għaqdiet u soċjetajiet sinonimi ma' din il-lokalità, kif ukoll iltaqa' ma' sidien ta' diversi negozji. L-ewwel żjara li għamel kien fi Regatta Club tal-Birgu fejn żar ukoll l-Akkademja. Mena Gregg tkellem dwar l-entużjażmu taż-żgħażagħ u l-ħidma tagħhom fih dan l-isport. Dan fil-waqt illi spjega wkoll uħud mill-isfidi li dawn il-persuni tħabtu wiċċhom magħhom. Iltqajna ma' nies li qegħdin jaħdmu anke fil-ħwienet, inkluż membri ta' kumitati ta' każini differenti fosthom anke morna ltqajna mal-klabb tar-regatta fejn rajt anke żgħażagħ li qegħdin jitrejnjaw biex proprju jkunu jistgħu jieħdu sehem fl-isport tar-regatta. Rajt xogħol tal-maħżen li qegħdin jagħmlu bżonnijiet li għatfadlilhom għaliex jidher li l-proġett minħabba nuqqas ta' tenders għadhom ma ħarġux fil-ħin hija momentarjament wieqaf. Bernard Gregg żar ukoll il-Kunsill Lokali tal-Birgu fejn żar wirja kif ukoll il-każin tas-Soċjetà Mużikali San Lawrenz Belt Vittorjosa kif ukoll il-każin ta' San Dominku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista dwar l-importanza li dawn il-kumitati jingħataw l-attenzjoni u s-sosten kollu meħtieġ bil-għan li l-ħidma tagħhom tibqa' mexja l qudiem. Kemm huwa importanti li nkomplu nemmnu fix-xogħol li jagħmlu numru ta' kumitati, numru ta' qdiet, numru ta' NGOs għaliex ikun qegħdin jgħinu liż-żgħażagħ tagħna l-tfal tagħna, il-komunitajiet, l-attività illi tkun għaddejja għal ġid propju tal-lokalità, għal ġid fost oħrajn anke tal-każini tal-banda pereżempju tal-kultura tal-pajjiż, imma wkoll biex tkompli s-sens komunitarju bejn f'dal każ il-ġirbin. Kienu diversi wkoll il-persuni li fit-triq waqfu jkellmu lill-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn ringrazzjawh tal-ħidma kontinwa tiegħu fil-waqt li qasmu miegħu uħud mill-isfidi li jkollhom. Qgħid ma' nies fit-triq fejn fost oħrajn jitkellmu miegħek dwar diffikultajiet li għandhom dwar ħolm, x'għad kellimni dwar il-karozz tal-linji fuq id-diffikultajiet li qegħdin jiltaqgħu magħhom, x'għad kellimni dwar l-għoli tal-ħajja. Kien hemm mara partikolari anzjana li urietni il-kont tad-dawl u l-ilma tagħha u qed tgħid li ma jistax ikun li jiena qed niġi ċċarġjat dan l-ammont meta jien ngħix waħdi u ma naħlix ħafna ma nużax ħafna dawl. Bernard Gregg saħaq li b'dan il-mod bil-kuntatt kontinwu maċ-ċittadini il-Partit Nazzjonalista jrid verament jaħdem sabiex iwassal politika li fiċ-ċentru tagħha jkun hemm il-familji Maltin u Għawċin, politika tan-nies għan-nies.